Faċi maħkom s-sissi jim il-qalbi naqqom għadar buħra għal dan il-programmi jowandi stedina ta' kull ġima għanna bżon eżistina raw daqxie jiftit fejn aħna u flokin kaħlu rasna mal-ħajt. Jow nkella naħxqu xi waħda fil-momenti jibsa tagħna għax ma naħsbuwix jew għax inkunu deqin u disprati jew għax ma nafussi nagħmlu b'ħajjitna, Ġesu jagħtina kelma li tista' tina tama u l-faraġġ u għalhekk inmur jgħidilna. Eżisti ejjew għandi. Stejdina mulej qed jagħmellilkom li tinsabu fil-faċilità korrettiva ta' kordin, rabatakom, nies li manka vittma ta' xirijat kriminali, eżisti il-morda l-anzjani, saċerdoti fid-dar tal-kleru, eżisti intom żgħażagħ li segwu speċjali fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, u anka dawk li huma Maltin u jgħixu barra minn Malta, però ta' kull ġimgħa issegwu mill-qalb din il-kelma. Dan il-programm. Illum nixtieq naqsam magħkom kelma moħuda mill-Vanġelu skont sa' Luqa, kapitlu 16 vrus 19 sa 31. Isimaw il-parabola li jagħtina Ġesu. Mela kien hemm raġel li kien jilbes porpra u għażen mill-ifjen. Li nagħtihaw kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lazzru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxtieq ħdejn il-bieb ta' daru. Bix-xewqa li jiġba b'dak li jaqa mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdar Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruhu fid-batijiet ħorox, fart li mwiet refara ħarstu u mill-bot lemaħ f'Abram il-Lazzru fi ħdanu. U għolla leħnu qal, Missier Abram, ikollok nina minni u ibat il-Lazzru jibil it-tar f'seba' u fl-ilma ħalli taf in-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed inħaqar wisq f'dan in-nar. Ibni qallu Abram, ftakar li t-tajjeb irċevejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lazzru il-ħażin irċevi f'ħajtu. Imissa u hawn qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed bagħti. Barra minn hekk hemm vojt blaqies bejna u bejnkom biex minnkun rid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu lani, mela nitolbok missier ibatu f'dar missieri għax għandi ħames aħwa ħalli jagħmilhom twissija kif imiss li ma jmurrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram, għandhom il-Mosè u l-profeti. Jisimu lilhom. Le Missier Abram għallu dak, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram, jekk ma jisimgħux il-Mosè u l-profeti, anqas jekk ikun xi ħadd mill-imwiet ma jemlu. Dan il-Vanġelu eżisti jgħid din il-kelma hija kelma ħafna qawwija li jekk neħlu fil-fond tagħha tixxokjana. Tixxokjana minħabba dawn l-elementi dawn ir-realtajiet li se naqsam magħkom. L-ewwel ħaġa għandna din ir-realtà ta' raġel li huwa sinjur li m'għandux ismu u raġel li huwa fqir li għandna l-isem tiegħu li jismu Lazzru. Ir-raġel huwa għani però mhux identifikat bl-ebda isem. Hawnhekk diġà hija ħaġa interessanti jeżisti l-fatt li l-fqir għandna isem u s-sinjur m'għandux isem. Għaliex il-Vanġelu jagħti importanza għall-persuni li huma foqra. Il-persuni li huma ċkejknin, il-persuni li huma forsi fis-soċjetà meqjusa tal-aħħar. U hawnhekk il-Vanġelu jaqleb eżisti l-mod kif aħna nirraġunaw. Jekk fid-dinja minnu sinjur, minnu bil-flus, minn għandu l-poter, dak għandu l-isem, dak għandu l-fama, dak huwa xi ħadd, somebody, għandu identità. U l-fqir il-batut huwa biss numru xi ħadd laqas biss taf ismu. U ħafna drabi nil-lejbil jagħuh bil-kundizzjoni tiegħu, pereżempju marit, refugjat, ħabsi, drogat, imma mhux b'isem, imma b'lejbil. Hawnhekk fil-Vanġelu proprju tinqalb. Hawnhekk il-loġika alla jaqliba. Is-sinjur huwa l-lejbiljat, lani, il-fqir huwa b'isem,
Lazzru. Ċertament mhux għax għalli għamlinna xi label, mhux għax għalli għamlinna ftiketta l-kelma la talla anzi tgħidilna li aħna l-kol kemm aħna isimna huwa mnaqqax fuq il-pala ta' jdejh SSTA. Aħna l-kol kemm aħna mnaqxin fuq il-pala ta' jitalla. Però hawnhekk għandna biex ngħidu hekk il-mulej qed jagħti talima wkoll sempliċiment dan id-dettall fuq ir-realtajiet soċjali tagħna. Alla kif talbet il-Madonna fil-Magnificat jolli liċkejknin u l-onja jibatom il-barra bxejn. Dis-situazzjoni tal-Lazzru rani x'kienet, Lazzru kien bnidem sinjur, lani kien Lazzru xejn kien bnidem f'qir, Lazzru kien bnidem sinjur, wieħed gawda f'ħajtu liħor batta fil-ħajja tiegħu, però tnejn li huma mietu. It-tnejn li huma ġiet il-mewt fuqhom. Sew lana, sew il-faqar, mhumiex l-aħħar kelma tal-ħajja tagħna tistieħ. Aħna l-aħħar kelma ta' ħajjitna dak li l-parabola li Ġesu qed jgħidilna mhijiex jiġri fuq dil-art, il-mewt se tiġi fuq kulħadd, se jiġri fl-eternità, issa jistgħu jagħmlulek monument sabiħ meta tmut u jistgħu jagħmlulek xejn. Jistgħu jitfnuk f'qabar lussus u jistgħu jitfnuk f'xi ħaġa komuni, jistgħu jagħmlulek tabut tal-lussu u jagħmlulek ċibbord biex jitfnuk. SSTA xejn ma jiswa minn dawn l-affarijiet. Il-mewt tiġi fuq kulħadd, mietu l-ikbar qaddisin u mietu l-ikbar medinbin, mietu l-iktar nies popolari u magħrufa u l-iktar nies li ħadd ma jafhom, mietu l-ikbar nies ta' suċċess u l-ikbar nies li ħossu jagħmlu falliment, SSTA, mietu l-imferħana u mietu l-imdejqa, kulħadd. L-aħħar kelma però mhijiex x'jiġri fuq dil-art. L-aħħar kelma hija l-eternità eżisti fil-ħajja tagħna. Li forsi aħna din ir-realtà aljenati minna. Forsi aħna kakmajna ma x'jiġrieli fuq dil-art donnu din l-aħħar kelma. Eżisti jien nixtieq niftilkom għajnejkom mill-qalb u jiena magħkom. E jew ma nkunux imqarqin u ingannati fil-ħajja tagħna. Int pereżempju taħseb li int qed tagħmel l-inġustizzji fuq dil-art. Int qed tagħmel l-inġustizzji fis-soċjetà, l-inġustizzji fil-familja, l-inġustizzja fil-Knisja. Taħseb int li ħatibqa' dej scot-free hekk SSTA. Forsi għaliex ixxaħħam, forsi għaliex taf in-nies, forsi għax taf minn fejn għandek tgħaddi fuq dil-art taħraba, però taħsibx li dik hija l-aħħar kelma fil-ħajja tiegħek. Taħsibx li kollox se jgħaddi. Se jiġi mument fejn se jkollok taffronta il-verità u SSTA. Il-verità hija naffrontawha issa fuq dil-art. Li naffrontawha fuq l-eternità, x'fuq dil-art għandna ċans kollu li fl-ħnina ta' Alla aħna nitbidlu u nikkonvertu. Però wara l-mewtana SSTA hemmhekk irid intaqgħu mal-verità u dik il-verità għalina ssir ġustizzja. Jekk il-verità kif inqudiem Alla fuq dil-art issir ħniena, imma l-verità kif inqudiem Alla fl-eternità issir ġustizzja. Maħbub inti jgħid. Jew ma naħsbux li jekk qegħdin inħawdu se nibqgħu nħawdu u dejjem se ngħadduha b'mod liberi. Min-naħa l-oħra jew ma naħsbux li jekk qegħdin inbatu din it-tbatija hija għal dejjem SSTA. Irridu naffrontaw il-ħajja kif inhi, irridu naffrontaw il-fatt, ir-realtà. Eżistijaj, dik li sofferenza, sofferenza. Xi drabi tħossok li qatt ma ħtoħroġ minna u forsi tiddispera, forsi tiddejja, ma tassi tagħmel bħajtek. Però l-verità hi se jiġi mument meta dankollu se jkollu full stop fil-ħajja. Talim oħra li toħroġ minn din il-parabola eżistijaj u din hija xokkanti. Lazzru bażikament imur il-ġenna, is-Sinjur lani jmur l-infern, jitlef ruħu. Li hija tal-biża'. Jekk aħna nemmnu fl-eternità eżistijaj, jekk aħna nemmnu teżisti l-ġenna l-infern l-purgatorju, jekk aħna nemmnu fil-ħajja ta' dejjem, min minna jrid jitlef ruħu għal dejjem fl-infern? L-infern x'inhu huwa eżistijaj? L-infern minn kull idea, minn kull immaġni li aħna jista' jkollna tiegħu jew qalunna jew aħna impressjonati biha jew armejni addirittura li ma nemmnux eżistijaj. L-infern tfisser li inti tlift l-iskop ta' ħajtek. L-iskop ta' ħajtek x'inhu? L-iskop ta' ħajtek huwa Alla. Temmen jew ma temminx. L-iskop ta' ħajtek huwa Alla. Li inti tkun tgħix ma' Alla għal dejjem hija l-ġenna.
li jinti titlef il-għallal dejjem ija l-infern. U l-ikbar dbatija fil-ħajja, mhux il-martha u l-inġustizzi, l-ikbar dbatija meta inti tgħix ħajja bla sens. L-ikbar dbatija meta inti titlef l-sens għalfejn inti tgħix. Issa aħna xi drabi jeżistijej, is-sens ta' ħajjitna nagħmlu marti, żewġi wlied, ix-xogħol, il-karriera, don li jiena għandi, però bir-rispett kollu jeżistijej xejn minn dan ma huwa is-sens tal-ħajja tagħna. Is-sens ta' ħajjitna hu Ġesu Kristu. Ir-raġuni għaliex jiena ngħixu, ir-raġuni għaliex jiena mmut hu Ġesu. Is-sens ta' ħajti huwa Alla. Jekk jien nitlef il-Alla f'ħajti, jien għandi l-ikbar dbatija. Forsi f'din id-dinja ma nħossiex din id-dbatija, però meta ħa niġġi biex ngħix fil-verità, ħajdik il-batija ser inħossa. Problema li ħafna minna aħna ngħixu taħt il-lopju eżistijej. Ħafna minna aħna nies il-lupjati. Meta tkun il-lupjat inti għandek ħafna dbatija f'ġismek, però m'inti tħossa. Meta tidħol f'operazzjoni jitok il-lopju għax ħajġeluk dbati biex joperaw kit tiċrita dak li jmissu fil-ġisem tiegħek huwa għajma jum aħ. Però l-lopju x'jagħmel ma tħoss xejn. Però l-ġi hemmiet fil-verità, sempliċement m'inti tħossu. Id-bitija m'eda, però m'inti tħossa. L-istess id-batija spiritwali. Meta aħna nitbedu minn Alla, aħna hemm ħafna dbatija f'ħajjitna. Uħut minna ma nħossuwiex, anzi nħossuna okej, reqdin, għaddejjin, komdi. Kif tkun f'sala operatorja, inti tkun komdu ma tħossejn, imma dik mhijiex il-verità għax ma tħossejn, jekk għax inti llupjat. Uħut minna aħna llupjati f'din id-dinja, ngħixu f'ingan u ngħixu f'erq u ngħixu f'lopju sħiħ. Però jiġi mument meta inti tqum mill-operazzjoni. Jiġi mument meta l-lopja għaddi tafx. Issa tagħmel operazzjoni ta' nofsija, ta' sija ta' sa tgħid tlieta u tmien sigħat, jiġi mument meta aħna toħroġ mill-lopju. Meta toħroġ mill-lopju tibda tħoss l-effetti ta' dak li ġara tal-operazzjoni jeżistijej. Uħut minna ħaj joħorġu mill-lopju meta jmutu. U hemmhekk se jħossu dbatija li fuq dil-art mhumiex iħossuha. Meta titbiet minn Alla hija l-ikbar dbatija x'titlef l-iskop ta' ħajtek, titlef l-imħabba vera li inti tista' tgħix ħajja l-lupjata tibqa' l-bot minn mulej, tixxara, tiddeverti, tgħix kif trid u taħseb li sejjer tajjeb. Però l-verità m'intix tajjeb. Fil-ħajja mhux kif tħossok l-importanti, kif int l-importanti. Ħafna drabi kif inħossuna, importanti kif aħna. Inti aġra lek situazzjoni li per eżempju, nerġa' nħu eżempju mis-saħħa, x'dak ma rajni f'mhom, anke x'mid kont naħdem l-isper kont narhom daw. Inti aġra lek illi per eżempju tagħmel check-up biex tgħid tagħmel check-up u skoprew li għandek marda, tgħid imma jien daqat ma ħassejta, ta' kif kienet fuqi. Imna l għamilt check-up bi sabuha, imma kienet, mela li ma tħoss il-mart ma jfissirx li m'għandek xejn, li ma tħoss id-batija ma jfissirx li m'intix marit, għalhekk nagħmlu il-check-ups brutina u t-tobba jħedġuna biex namlu dan, minna ma nifissaw ta' u hija tajba illi namluha. Għax xi drabi ċerta mart, għamil testa d-dem, għamil tem maraj fuq xi ħaġa u jiskopru lek xi ħaġa oħra. Hemmhekk kienet ma ħassejtix, mela mhux kif tħossok imma kif int li importanti. U aħna mis-saħħa fiżika tagħna jinteressana li mhux kif inħossuna ma kif aħna. L-ekstra juri dak li hemm, l-emmaraj juri dak li hemm, anke jekk inti m'intix tħossu. Spiritualment, dik il-verità, mhux kif tħossok, għax jiena nħossni orrajt, jiena nħossni orrajt li ma nitlobx, jiena nħossni orrajt li ma mmurx inqer, ma nitqalbinx, jiena nħossni orrajt li ma mmurx knisja, però jiena ma nagħmilx ksar, nagħmel ġid. Jiena nħossni orrajt li ma nqerx, ma f'qalbi nħossni tajjeb quddiem Alla. Mhux kif tħossok? Tista' tgħid li tħossok tajjeb, imma l-verità m'intix tajjeb, tirraġuna dwar saħħa fiżika tiegħek. Toqgħod fuq li tħoss jew toqgħod fuq dak li int. Jekk ma tħossejn u riżultati juru li għandek marda, x'tgħidu t-tabib? Jien ma ħossniex marid ta' mhux ħa nħu kura ma nħu xejn. Le, jekk ir-riżultati juru li hemm problema, anke jekk ma tħossiex, ekki, inti l-kolesterol tħossu? Ma tħossux. Qas mhux dejjem tħossu, tkun gravi biex tħossu. Hemmhekk għamilt it-test għad-demm u jgħidlek isma' border ta' u biżnieh ara se tagħmel. Għamel id-dieta, irranġa l-ikel, xu ċerta mediċina, għamel l-exercise, anke jekk ma tħossux imma hemmhekk qiegħed. Il-verità mhux li tħoss. Il-verità tittara x'inhi. Issa fejn qed ngħidu dad-diskors. Għaliex lani dar-raġel sinjur, meta kien għadu qed jiġri l-ħajja, għalih kollox kien orrajt. Għalih ma kien qed jagħmel xi ħażin, u fil-verità ku kellu nistaqsu ma' dar-raġel x'għamel ħażin biex telef ruħu.
dana kien jiekol tajjeb u jilbes tajjeb. Ċaġa ħażina? Għax tiekol tajjeb u tilbes tajjeb. Ma kien jagħmel xi ħażin. Però kien jagħmel ħaġa ħażina. Li kien hemm dan raġel fqir bib ma bib miegħu, ġar miegħu, li kien jixtieq jiekol l-ikel li jaqam il-mejda tiegħu, illi dan qatma ta' kasu. Dan id-dnub tiegħu dan ir-raġel sinjur mhux li jagħmel xi ħaġa ħażina, imma li m'għamilx it-tajjeb. Mhux li jagħmel xi ħaġa ħażina, ma kien indifferenti għall-bżonn tal-oħrajn. Ċerti nies jgħidulek fader jiena ma nobbotx. Tajjeb. Imma ġisgħu, ma għalinx biex ma nobbodux, ġisgħu biex inħobbu. Mela qudiem Alla biex tkun fil-verità, biex tkun dixxiplu ta' Ġesù, biex tkun bniedem fl-aħħar mill-aħħar. Mhix kwistjoni li ma tagħmilx il-ħażin imma li tagħmel is-sowwa li Alla jitlob minna. Ma tistax tgħid jiena ma nitlobx, però ma nagħmilx ċara, ġisgħu għandna tolbu. Ma tistax tgħid jiena ma mhux qudiss il-ħadd, però jien ma nobbodx il-proxmu, imma Ġesù qal lilna biex nirġevuh fl-Ewkaristija. Ċe mhuwiex ma tistax toqgħod tgħid jien il-ħażen li minix qed nagħmel. Tibda tistaqsi, x'inhu t-tajjeb, x'inhu sewwa li jiena msejjaħ li għandi nagħmel li ma minix qed nagħmlu. Jiena ma nsawwaċx il-mara, ma naħqarx il-żewġi, però ma ntix l-attenzjoni. Il-ħażen u t-tajjeb li m'intix tagħmel. Jiena ma mberbaqx il-flus għall-familja, però karità ma nagħmilx. Eżis tiegħi, jekk neħlu daħla fina nfusna. Jekk rridu nkunu nsara verament maturi, rridu nirrealizzaw din il-ħaġa. Mhuwiex il-ħażen li ma nagħmilx, imma x'inhu t-tajjeb li m'inix nagħmel. Ċerti nies jgħidulek, fader jiena ma nidajx, ma nisraqx, ma noqtolx, ma naqlibix il-mara. Tajjeb. Il-ħażen li ma tagħmilx. Però x'inhu t-tajjeb li m'intix tagħmel? Jekk neħlu fina nfusna se stiej din hija xokkanti. Kemm hemm nies li huma ġirien tagħna iħokku magħna fuq il-post tax-xogħol fil-familja tagħna stess, forsi fil-kunventi tagħna aħna l-patrijiet u s-sorijiet, forsi fil-parroċċi, fil-kumunitajiet tagħna, ġirien tagħna, realtajiet li aħna naraw fis-soċjetà, li qalbna ma tintmess, li aħna ma nifqux quddiem il-bżonn ta' ħadd ieħor, imma nibqgħu għaddejjin fl-ilbies u fl-ikel tagħna. Ċe ikkonċentrati fina nfusna, ngħixu ħajja ffissat fuq in-nifsi. Din hija waħda mill-problemi tad-dinja tal-lum eżisti. Hija waħda mill-isfidi kbar li anke żgħażagħ tagħna għandhom għal qas uħud. U anke xi drabi anke nies li huma miż-żewġin, anke nies li huma saċerdoti reliġjużi. Meta ħajt iddur madwari, meta ħajt iddur madwar il-bżonnijiet tiegħi, meta jiena ngħix għalija nnifsi. Maħbubin tiegħi. Aħna li aħna msejħin li ngħixu wara Ġesù, ħajjitna trid issir don, trid issir l-Ewkaristija. Ħobs maqsuma l-oħrajn, ħasil tal-ġlejn għall-oħrajn, bħal Ġesù ridu ngħidu jiena ġejt biex nagħti ħajti għall-oħrajn, mhux ninqeda bl-oħrajn għall-ħajja tiegħi, imma jien biex inkun ta' servizz u għadi għal-jom. Saqsini kien nifsek din il-ġimgħa. X'inhu huma l-affarijiet li inti qed tal-għajnejk quddiem il-bżonn ta' ħadd ieħor? Ma nistgħux infarfru ngħid dik problema tal-kappillan, dik problema tal-gvern, in-nuqqasijiet materjali, l-bżonnijiet tal-imħabba, l-affettività. Ta' ħadd ieħor li jien naf bihom huma problema tiegħi. Għax min iħobb ma jfarfarx, min iħobb jitabba, min iħobb ma jwikkix, min iħobb jieħu l-affarijiet fuqu eżis tiegħi. Ċertament ma ħniex salvaturi tad-dinja, però dak li nistgħu nagħmlu ejjew ma kunux bħal dan ir-raġel li f'ħajja ffissata fuq nanfusna, aljenati, mid-batija ta' persuni oħrajn li huma qrib tagħna. Rib tagħna mhux il-bogħod minnha. Il-batija tista' tkun fiżika, materjali, emozzjonali, spiritwali. Għax anke nistgħu nkunu spiritwalment eżis tiegħi. Mimlijin b'ħafna affarijiet spiritwali, però l-istess affarijiet spiritwali jaljenawna mill-bżonn vera ta' ħadd ieħor. Għodu attenti. Għax nistgħu anke l-affarijiet spiritwali xi drabi jaljenawna mill-karità mill-ħnina vera tal-proxmu. Ejjew ma nfittxux illi ngħixu ħajja riddur madwarna kemm materjalment, kemm spiritwalment. Imma nħallu l-mulejjef tħinna għajnejna, jagħtina qalb safja Ġesù biex aħna nistgħu nħarsu li oħrajn u naraw fil-bżonnijiet tagħhom u inħobbuhom. Eżisti. It-triq ta' Alla
it-triqa l-eternità hija l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu tagħna. Jiena nixtieq ninkom għal laqgħa tal-pej u għandi jmiss jew intom ġibu l-ħadd ieħor magħkom itlu fil-Facebook page tiegħi, issibu l-avviżi kollha li għandkom bżonn, mod speċjali l-morda nitolbu għalikom fl-aħħar tal-laqgħa personalment tal-bżonnijiet kollha tagħkom. Ejjew intom ġibu l-ħadd ieħor magħkom, jiena nitlob għalikom, intom tolbu għalija, il-paċċi magħkom, kunu berkin.